jiena ta' Alla b'kull ma jien. Alla qed iħarisni f'tannieqa eterna. Jien tassew imnaqqax fuq il-wiċċ ta' jdejn Alla, moħħbi għall-kenn tad-del tagħhom. Alla għamilni fis-sattra, nisiġni fil-qiegħan tal-art, sawwar il-ġewwini tiegħi u wuġuf ommi nisiġni. Alla hu iċ-ċentru ta' dak li jien. Fih danu nista' nagħti widen għal dak il-leħen li jgħidli: Inti ibni il-maħbub, fik sibt l-għaxqa tiegħi. U l-istess leħen li ta' il-ħajja lill-ewwel Adam u kellem lil Ġesu, it-tieni Adam. L-istess leħen li jkellem lill-ulied kollha ta' Alla u jibgħathom ħielsa biex jgħixu f'nofs dinja mudlama waqt li jibqgħu fid-dawl. Jien smajtu dak il-leħen, kellimni fl-imoddi u jissokta jkellimni issa. U il-leħen kontinwu tal-imħabba li jitkellem mill-eternità u kull darba li jinstema' irrott il-ħajja u l-imħabba. Meta nisma' dak il-leħen, jien naf li ninsab id-dar ma' Alla u m'għandix għax nibża'. Bħala il-maħbub ta' missieri tas-sema, meta nimxi f'witt mudlam ma nibżax mill-ħsara. Hawnhekk jinkixef il-misteru ta' ħajti. Jien tant jien maħbub li għandi l-libertà li nitlaq mid-dar. Il-barka ilha hemm sa mill-bidu. Jiena tlaqta u nibqa' inwarrabha. Imma missieri dejjem qed ifittixni b'dirajh miftuħin beraħ biex jilqani lura u mill-ġdid ipespes widnejja. Inti ibni il-maħbub, fik sibt l-għaxqa tiegħi.